Ix-xogħlijiet fuq ġnien is-Serenità f'Santa Luċija waslu fi stadju avanzat u l-post se joffri dalwaqt ambjent li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja u rabta aktar b'saħħitha man-natura. Dan jgħodd b'mod speċjali għal madwar 2300 resident li jgħixu anqas minn 10 minuti mixi fil-ġnien li Project Green qalet se riservi ta' oażi fil-qalba ta' żona urbana. B'investiment aktar minn 500,000 euro, il-ġnien se jkollu 72 siġra li se jkopru żona ta' 150 metru kwadru biex jipprovdu del għal dawk li jżuru l-post. Project Green qalet li qed tagħti priorità lis-sostenibilità kif tagħmel f'kull inizjattiva tagħha billi tiżgura li 70% tal-materjal użati f'dan il-proġett jiġu miksuba b'mod sostenibbli biex bekk jonqos l-impatt ambjentali u jiġi promoss l-iżvilupp ekoloġiku. F'Open Day li organizzat is-Sibt fl-Imrieħel biex tiċċelebra l-ħidma li wettqet fl-aħħar xhur, Project Green tad dettalji dwar ħidmitha għal-ġejjieni bi 19 il-proġett ieħor għandhom jitlestew is-sena d-dieħla. Intqal li flimkien dawn ser ifissru 120,000 metru kwadru ta' spazju miftuħ li ser ikun irriġenerat. Fost il-proġetti hemm 4 siti f'żoni ta' żvilupp ta' ġorni ħalluqa ħallija u ħall-Kirkop. Dawn iż-żoni nataw lil Project Green din is-sena biex jinbidlu fi spazji miftuħa residenti. L-oġġettiv ta' Project Green huwa li noħolqu spazji ħodor ġodda ġo urban areas. That is the main aim of Project Green. Issa, kif Project Green trid turi dawn l-ispazji, noħolqu events biex noħolqu għarfin dwar dak li qegħdin nagħmlu. L-Open Day ta' Project Green kien imżewwa b'diversi attivitajiet b'divertiment tal-familji, taħdidiet informattivi u wirjiet interattivi.